Żewġ periti li kienu akkużati bil-qtil involontarju ta' Miriam Pace instabu ħatja u ġew ordnati jagħmlu xogħol komunitarju flimkien ma' multa ta' eluf ta' euro. Fl-għoti tas-sentenza tiegħu, il-Maġistrat Dr Joseph Mifsud sab lill-Perit Roderick Camilleri ħati tal-akkużi kollha mresqa kontrih, fosthom anki li bit-traskuraġni ikkaġuna ħsara fil-proprjetà tal-istess vittma, kif ukoll fit-tliet proprjetajiet oħra. Camilleri ta' 37 sena mir-Rabat ġie ordnat jagħmel xogħol bla ħlas fil-komunità għal 480 siegħa u ġie multat 10,000 euro. Il-Perit Antini Manġon ta' 73 sena mill-Gżira instab ħati ta' żewġ akkużi fosthom ta' qtil involontarju u ġie ordnat jagħmel xogħol bla ħlas fil-komunità għal 400 siegħa. Il-Qorti ordnatlu wkoll iħallas multa ta' 8,000 euro. Iż-żewġ persuni misjuba ħatja ġew ordnati wkoll iħallsu l-ispejjeż tal-qorti bejniethom li ammontaw għal kważi 19,300 euro. Il-qorti wkoll ma ħassitx li għandha tiskwalifika liż-żewġ periti mill-liċenzja tagħhom bħala periti. Fis-sentenza semma wkoll li diġà sar ftehim mal-parti ċivili dwar ħlas ta' danni. Fuq dan il-każ hemm żewġ akkużati oħra, Ludwig Dimek ta' 38 sena minn Ħażebuċ li kien il-kuntrattur u Nikola Spiteri ta' 43 sena mill-imqabba li kienet jaħdem fis-sit li fih seħħ il-każ. Dawn it-tnejn mistennija jgħaddu ġuri. Huma qed jiġu mixlija li fit-2 ta' Marzu tal-2020 fis-sit li jinsab bejn triq Joseph Abela Skolaro fil-Ħamrun u triq Antonio Miruzzi f'Santa Venera bit-traskuraġni ikkaġunaw il-mewt ta' Miriam Pace, omm ta' 54 sena.